Salulju li għadda f'Malta kien hawn il-fuq minn 105,000 ħaddiem barrani li minnhom 68,755 ġew minn pajjiżi minn barra l-Unjoni Ewropea. Din informazzjoni ġiet żvelata fil-Parlament mill-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana għal mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Graziella Gallia. Skont iċ-ċifri mogħtija jirriżulta li l-aktar pajjiż l-Unjoni Ewropea li minnu ġejjin ħaddiema f'Malta huwa l-Italja bi 11,566 għalkemm imbagħad l-Indjani jaqbżu dan l-ammont. Fil-fatt mit-total ta' impjegati li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea hemm 13,158 illi huma Indjani u li qed jaħdmu f'Malta, 9,560 huma Filippini, 8,157 ġejjin minn Nepal, 5,144 ġejjin mir-Renju Unit, 4,106 huma Serbi, 3,418 Albaniżi, 3,149 Kolombjani, 2,779 ġejjin mit-Turkija, 2,146 ħaddiem mill-Pakistan u 1,249 ħaddiem mill-Bangladesh. F'Jannar tas-sena li għaddiet kien hawn 63,400 ħaddiem barrani minn barra l-Unjoni Ewropea jaħdem f'Malta, ammont li kompla jiżdied xahar wara l-ieħor. Bissa Lulju l-ħaddiema barranin impjegati f'pajjiżna u li ġejjin minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea laħqu kważi 69,000. Dan apparti li matul is-sena li għaddiet 2,511 il-persuna ingħataw ċittadinanza Maltija. Dawn in-numri jkomplu jitfgħu id-dawl fuq l-isplużjoni fil-popolazzjoni kaġun tal-mudell ekonomiku li qed iħaddem Robert Abela u l-gvern tiegħu, mudell li wassal għal nuqqas ta' spazju fl-isptar Mater Dei, traffiku f'kull ħin tal-ġurnata, kif ukoll tuħ fil-provista tad-dawl minħabba l-load akbar fuq is-sistema tad-distribuzzjoni.